Il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela tenna fiduċja sħiħa fil-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne Abela u fil-Ministru tal-Intern Byron Camilleri. F'intervent fuq One Radio, Dr. Abela qal li din kienet ġimgħa oħra ta' sensazzjonaliżmu tal-Oppożizzjoni u qal li għax m'għandha xejn pożittiv x'toffri għal pajjiż u m'għandix viżjoni għal 10 snin li ġejjin qed tinfex f'popoliżmu u f'attakki. Dr. Abela esprima tħassib li din il-ġimgħa seħħ episodju li qal li jmur lil mis-sensazzjonaliżmu li jista' jippreġudika s-saltna ta' dritt u proċess ġudizzjarju mill-aktar sensittiv. Dr. Abela kien qed jirreferi għad-dikjarazzjonijiet tal-avukat Jason Azzopardi dwar Jorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, qal li waħda mill-ogħla qrati tal-pajjiż esprimiet ruħha dwar dan. Fi kliemu dawn huma attakki insensati u perikolużi b'riperkussjonijiet serjissimi. Tkellem ukoll dwar riformi u servizzi li jiddaħlu din il-ġimgħa. Semma servizz ġdid ta' għajnuna professjonali ta' avukat jew perit mingħajr ħlas għal dawk mill-quta mis-settur tal-kostruzzjoni. Ħabbar li fanqas minn ġimgħa diġà daħlu 20 telefonata fuq il-helpline 138 li qed jiġu evalwati u jingħataw servizz meħtieġ. Dr. Abela qal li din hija miżura oħra li kienet imwiegħda u li twettqet. Qal li l-Gvern huwa sensittiv għar-realtajiet tan-nies kontra l-Oppożizzjoni li għal kull ċirkostanza tipprova ddawwarha f'ballun politiku biex tikkapitalizza minnha. B'referenza regolamenti ġodda li daħlu fis-seħħ il-ħadd l-1 ta' Settembru dwar limitu ta' persuni li jgħixu f'residenza mikrija, Dr. Abela qal li dawn jagħtu iżjed saħħa lill-awtorità ta' djar biex tkompli tinforza. Innota il-penali marbuta ma' min jikser il-liġi li jfisser ukoll li ma jħarisx id-dinjità tal-persuni. Qal li mhux se jkunu tollerati abbużi kemm b'rispett lejn min jgħix fir-residenza mikrija u anke b'rispett lejn il-ġirien. Saħaq li min irid jagħmel il-flus għaskapitu tan-nies m'għandux post f'dan il-pajjiż u se jsib gvern li jikkumbattih bis-saħħa. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-bidla fl-assessjar rigorus imma ġust għal benefiċċji tad-diżabilità li se tindirizza l-ħtiġijiet ta' persuni b'diżabilitajiet moħbija. Mistoqsi dwar il-proċess ta' tiġdid fil-Partit Laburista, Dr. Abela fissru bħala wieħed mill-ikbar fl-istorja tal-Partit Laburista. Qal li dan se jibgħat sinjal qawwi ta' gvern li jrid ikompli jimplementa l-Manifest Malta flimkien biex jindirizza l-prijoritajiet taż-żgħażagħ, il-middle class, il-familji u l-pensjonanti.